L-imwiet irreġistrati f'pajjiżna kawżata għal pandemija matul ix-xahar ta' Marzu qabżu l-ammont irreġistrat matul ix-xahar ta' Frar dan kif sfortunatament matul dan ix-xahar sissa tilfu ħajjithom 49 persuna wara li fl-aħħar 24 siegħa mara ta' 77 sena tilfet ħajjitha kawża tal-COVID-19 waqt li kienet rikoverata fl-isptar Mater Dei. Dan ifisser li l-ammont totali ta' fatalitajiet fil-Gżejjer Maltin kawża ta' dan il-virus żied għal 364. Ta' fil-waqt li l-Ministeru għas-Saħħa ħabbar li bejn il-ħamis u l-ġimgħa ġew irreġistrati 179 każ ġdid ta' COVID-19 bit-total ta' każi reġistrati mill-bidu tal-pandemija f'pajjiżna issa qed jammonta għal 27,694. Bekk, il-każi attivi issa jammontaw għal 2,898. Fl-aħħar ġimgħa pajjiżna sfortunatament irreġistra 18 il-fatalità u 1,725 każ ġdid. Matul il-konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mis-Superintendent tas-Saħħa Pubblika Charmaine Gauci il-ħamis wara nofsinhar sar magħruf illi l-insistenza tal-varjant Ingliż qiegħed jiddomina l-każi lokali b'aktar minn 75% fil-waqt li jżidu wkoll il-każi tal-varjant mill-Afrika t'isfel. Issa l-UK variant li qed ikun il-maġġor parti tal-każijiet li qed ikollna li fejn għandna over 75% li huma mill-varjant tal-Ingilterra li sibna wkoll huwa li aħna kellna 3 każijiet ta' South African variant fejn kellna persuna li anzjana li kienet detected bil-South African variant u għandna żewġ persuni oħrajn li ġew pożittivi għas South African variant li bħalissa qegħdin jiġu investigati, però kienu persuni li diġà kienu qegħdin f'kwarantina mill-ewwel. Intant, sal-jum tal-ħamis, it-total ta' persuni li ħadu t-tieni doża ammontaw għal 42,557.